church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kulmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum l-10 ta' Ottubru mad-dinja kollha jitfakkar il-jum dinji għas-saħħa mentali. L-għura f'din il-quddisa b'mod speċjali nitolbu biex aħna nieħdu ħsieb bis-saħħa mentali tagħna u tal-oħrajn u biex ngħinu wkoll persuni li għandhom sfidi fis-saħħa mentali tagħhom u nagħtuhom l-appoġġ l-għajnuna kollha meħtieġa. Kif ukoll niftakru daw kollha li qegħdin jaħdmu propju biex ikunu ta' sapport ta' għajnuna għal dawn il-persuni. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek billi taħfrinna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tatina dak li m'għandniex ħina nitolbuk. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-profeta Ġoel. Ilbsu xkejjer assisin u olfqu. Ixru għaddejja tal-artal. Ejjew orqdu bl-xkejjer fuqkom għaddejja ta' Alla tiegħi. Għax miżmuma mid-dar ta' Alla tagħkom l-offerta tal-ikel u tax-xorb. Ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, morru iġbru xjuħ u n-nies kollha tal-pajjiż fid-dar tal-mulej Alla tagħkom. Għajtu lill-mulej għax jum dan għax fil-qrib jum il-mulej jasal bħal rifnu minant Xaddaj. Doqqu tromba f'Sion, semmaw l-aħbar minn fuq il-muntanja mqazza tiegħi. Ħajjitredu dawk kollha li jagħmlu fil-pajjiż għax jum il-mulej wasal, għax hu fil-qrib. Jum ta' dlam u ta' swiet, jum ta' sħab u ta' ċpar maqut. Fuq il-muntanji jinfirex bħal sħaba sewda. Poplu kotranu qawwi, li bħalu ma kien hemm qatt fl-imoddi. Lanqas ma jkun hemm warajh sa żminijiet l-iktar imbeda. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Infaħrek mulej b'qalbi kollha. Inxandar ġubijietek kollha, nifraħ u nitenna bik, nanni lill-ismek int Alla l-oli, flimkien il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom mal dejjem ta' dejjem. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħaffru, fix-xibka li ħbew inqabad riġilhom, flimkien il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja.
Imma l-mulej saltan għal dejjem iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika l-popli bis-sewwa flimkien il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja u meta nintrefa l fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien wara li Ġesu keċċa xitan xi wħud qalulu bis-saħħa ta' Belżebul il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh ridu minn għandu sinjal mis-sema. Iżdu ntebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom kull saltina maqsuma fi anfisha ssir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukollu kontra tiegħu innifsu kif se żżomm wieqfa s-saltna tiegħu. Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belżebul inkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belżebul u lidkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom. Għalhekk huma stess ikunu l-imħallfin tagħkom. Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi u armat tajjeb jassess il-palazz tiegħu, ħwejġu ikunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbeż fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Meta l-ispirtu mniġġes joħroġ minn bniedem u jmur jiġġerra jfittex il-mistrieħ fart nixfa u billi ma jsibu mkien jgħid mela nerġa' lura lejn dari minn ħriġt u x'ħin jiġi isiba miknusa u kollox postu. Imbagħad imur iġib 7 spirti oħra għar minnu u jitlu joqgħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isibruh f'qagħda għar minn ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bis-saħħa ta' Alla. Dan huwa il-kliem li juża Ġesu biex jiddeskrivi dak li kien qed jagħmel. Ftit qabel kien ħeles lil bniedem minn xitan. U jgħid dan propju minħabba li uħud min nies meta hu għamel dan il-miraklu, flok staġbu bil-miraklu, jew ringrazzjaw l-Alla u jew ferħu li bniedem li kien maħkum biex xitan issa nħeles, qalu fuq Ġesu illi dak li qed jagħmlu bis-saħħa tax-xitan, anzi bis-saħħa ta' Belżebul il-prinċep tax-xjaten. Mhux biss ma għarfux jirringrazzjaw lill-Alla, imma daru kontra Ġesu u rridu jgħidu li hu li qed jagħmel bis-saħħa tax-xitan. U għalhekk Ġesu jispjegalhom hawnhekk kif li qed jagħmel huwa bis-saħħa ta' Alla. Ħanħarsu ftit lejn Ġesu u lejn dawn in-nies. Ġesu dejjem insibuh jagħmel il-ġid. U li l-bniedem li b'xi mod jew ieħor ikun f'diffikultà jgħinu. U l-bniedem li jkun maħkum mix-xitan minn spirtu ħażin jeħilsu. Kif kien għadu kif għamel hawnhekk fil-fatt il-ġrajja ta' qabel din hija meta Ġesu keċċa xitan. U għalhekk ħeles il-bniedem. Dejjem insibuh Ġesu jagħmel il-ġid. U din
hija l-opra ta' Alla. Għalhekk hu jgħid bis-saħħa ta' Alla. U jgħid dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Għax Alla dejjem jagħmel il-ġid. U nsibu f'Ġesu propju din l-imħabba kbira lejn kull persuna immini li teħtieġ speċjalment dawk illi qegħdin f'diffikultà u jeħtieġu l-għajnuna. Ħarsu ftit lejn dawn in-nies. Li jolqtok f'dawn in-nies huwa l-amat li kellhom quddiem għajnejhom, frott tal-preġudizzju. Għaliex li bniedem jagħmel il-ġid u ma tagħtix każu forsi tgħid u iva ħallih jagħmel il-ġid. Imma dawn għamlu l-kontra, qalbu l-affarijiet rashom l-isfel. U lil Ġesu rridu jgħidu li dan hu imġiel jew maħkum jew b'xi mod jew ieħor li qed jagħmel huwa mix-xitan. Ma setgħux jgħidu xi ħaġa għar. Ġesu fil-ħajja tiegħu rċieva diversi tajjir minn nies imma li tgħid xi ħaġa hekk. Qed proprju tgħid il-kontra. Il-ħidma ta' Ġesu hija biex jeħles il-bniedem mill-ħażen u tgħidlu li hu maħkum mill-ħażen. Bad kien hemm oħrajn l-Evanġelu jgħid illi rridu minn għandu sinjal mis-sema. Isu li teħles il-bniedem mix-xitan mhux diġà sinjal qawwi mis-sema. Kellhom amat il-preġudizzju hekk jagħmlek, iġalek. It-tajjeb issejjaħlu ħażin. Għax min jagħmlu ma b'xi mod jew ieħor m'għandix grazzja miegħu. Dina kienet tiġi fi żmien Ġesu u għadha tiġri wkoll illum illi meta tisma' xi ħaġa tajba imma m'għandix grazzja mal-persuna tibda tgħid kontriha flok taċċetta t-tajjeb. Kif iwieġeb Ġesu għal dan kollu? Ġesu jgħidilhom qed tgħidu xi ħaġa redikola. Kif jista' jkun ix-xitan jaħdem biex jeħles mix-xitan? Tgħidulhom xi ħaġa qed jgħid intom qed tgħidu xi ħaġa assurda din. Ma mbagħad Ġesu jgħid xi ħaġa aktar importanti anki l-isfel, iktar l-isfel illum fl-Evanġelju meta jgħid min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi. U qed jgħidu f'dan kuntest jiġifieri. Jiġifieri qed jgħid trid tagħmel għażla. Inti quddiem dak li jiġri ma tistax tibqa' indifferenti u dejjem tajjeb, is-sens tgħid u iva ħallih dal-bniedem jagħmel ħażin daqshekk x'fiha. U tibqa' indifferenti trid tagħmel għażla bħala dixxiplu tiegħu. U dini li jgħid lilna llum ukoll, irridu nagħmlu għażla. U l-għażla tfisser illi it-tajjeb insejħulu tajjeb. U li l-ħażin insejħulu ħażin. U mhux nagħlqu għajnejna fejn irridu u fejn joġobna biex nibdlu l-affarijiet. Da jfisser meta Ġesu qed jgħid min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi, illa li aħna ma nistgħux nibqgħu sempliċiment hekk indifferenti. U allura s-sejħa li għamlilna huwa proprju dan biex aħna narfu nimxu warajh u jkollna l-istess ukoll mod tiegħu kif inħarsu lejn il-ħajja. Mod li niżnu tassew dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. U noqogħdu attenti mill-preġudizzi bħalma kellhom dawn in-nies fi żmien Ġesu. Illa li il-preġudizzi jagħmlu biss għamat quddiem għajnejna u ma jħallunix naraw ċar. Mentri jekk aħna ma nħallux il-preġudizzi jirbuna, inkunu nistgħu nagħmlu tassew din l-għażla li jitlob minna Ġesu. Ejjew nitolbuh f'din il-quddiesa, nitolbuh biex hu ikun dejjem dak li jeħlisna mill-ħażen fina nfusna u l-ħażen ukoll li niltaqgħu miegħu
jgħinna biex ikonna dejjem mod ċar kif inħarsu lejn il-ħajja, mod illi kif ridna hu it-tajjeb ngħidulu tajjeb u l-ħażin ngħidulu ħażin. Issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla, nagħmlu dan fiduċja kbira illi jagħtina dak li huwa taġit għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli xxanda lil bxara tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Papa il-jun biex tkompli tgħinu fil-qadi tal-missjoni tiegħu bħala kap ta' Knisja Universali nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-lum qegħdin infakru mad-dinja kollha l-jum dinji għas-saħħa mentali. Nitolbu l-mulej biex aħna nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna u tal-oħrajn, inkunu ta' appoġġ ta' għajnuna għal min għaddej minn diffikultajiet fis-saħħa mentali u biex jagħti wkoll il-mulej l-għajnuna daw kollha qegħdin jaħdmu bisħieħ f'dan il-qasam nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u nitolbu biex il-mulej jkompli jsaħħaħ il-dawk kollha li qegħdin jaħdmu bisħieħ għal-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, u nitolbu għal dawk il-familji wkoll li ġarbu xi traġedja biex isibu minna appoġġ u għajnuna. Nitolbu ħafna bżonnijiet tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna dawn il-missieri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sieħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismew itu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna f'loli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna f'loli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' Kurdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'jogħġbok tinqana u nquddimek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għattilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, mal-La Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għandna missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieба u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja,
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatinu Alla li tista' kollox li sagrament li bih tqarbilna jkun li kellu x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarles Scicluna daqt jinsab għall-bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd.
Illum il-jum dinji għas-saħħa mentali nitolbu l-mulej il-grazzja permezz ta' dan Rożarju biex jgħinna ħalli nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna tal-oħrajn u speċjalment nitolbu għal dawk il-persuni li għaddejjin minn żmien diffiċli fis-saħħa mentali. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kismat talb tagħna dak it-twilet tal-in irid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kismat talb tagħna dak it-twilet tal-in irid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna flagellawh. Missierna inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenere weħ kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenere weħ kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mogħbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina tubietna ħarissa minnata l-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina tubietna ħarissa minnata l-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik.
Lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnijiet tiegħek tal-ħniena u rina wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at natek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien perk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulejn mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Bil-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kjuba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imnektin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk. Ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħollanina fit-taqbida, kun intlajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fien tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paolo Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbir Omma Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u Immakolata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlub li jistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe u l-skassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.